Kont ħansaqsik fuq tal-Brażil. Tal-Brażil, waħda mill-każijiet l-iktar reċenti hija kienet f'Mejju ta' 1986 fil-kapitali tal-Brażil. U li kien ġara dik il-ġurnata kif bdiet l-istorja ta' qabel UFO fuq ir-radar, m'għandhomx idea fejnu, m'għandhomx idea minn fejn jiġi, m'għandhomx idea x'inhuma l-intenzjonijiet tal-ajruplan li dik hija threat, by the way, hija threat enormi. So kien hemm din it-target fuq ir-radar u dakinhar stess l-Air Traffic Control Operators qed jaraw l-ajruplan fuq ir-radar imma qed jarawh ukoll fuq ir-runway. Just a bright glow fuq ir-runway. U dal-ajruplan jibqa' jħafferi hemmhekk f'temp ta' siegħa dal-ajruplan jimmultipla fi 8. Fuq ir-radar qed jaraw sa 8 oġġetti li ma jafux x'inhuma. F'dak il-perjodu tal-ħin kien hemm kaptan ta' ajruplan privat kien jipprova jillendja, imma kien hemm ħafna ajruplani UFOs qed jibblukkaw ir-runway. Allura dan ma setax jillendja. Għamel nofsija jdur, jistennihom jara x'ħajjiġri, imma l-UFOs baqgħu hemmhekk. Prova jillendja darb'oħra u l-UFOs baqgħu hemmhekk. Imma sa problema ġdan il-persuna il-fuel huwa nieżel. Fejn minnhom qal ħanara x'inhuma daw, ħamur warahom. U saq lejhom, tar lejhom, u ra li id-dawl qed jidher mod jisparixxi u der f'mod ieħor, der f'post ieħor. U continuous li qed jisparixxi minn mod u jidher mod ieħor, jisparixxi f'mod u jidher f'post ieħor. U din il-logħba damet xi nofsija għaddejja. U mbagħad fl-aħħar mill-aħħar daw id-dwar sparixxu u dan fl-aħħar seta' jillandja. Li ġara mbagħad l-istorja ma wafqitx hemm dan huwa ġast il-bidu. L-aircraft baqgħu fuq ir-radar jidhru. At this point kien hemm mijiet ta' nies li rawhom. U fl-10 l-armata marret full alert. Full alert bażikament li għandhom kwistjoni jridu jsolvuha. Allura they scrambled military jets, kien hemm xi 3 Mirage jets. U wieħed mill-pilots virtaw waqt li kienet etwir qed jara ballun dawl qudiemu. U dal-ballun dawl jibqa' qudiemu jibqa' hemmhekk. Iżid l-speed imma dawl jibqa' hemmhekk. Allura kull ħaġa li beda jagħmel il-pilot il-UFO beda jkupja. U b'xejn ma seta' jara x'inhi, b'xejn. Pilot f'ajruplan ieħor ra UFO fl-istess ħin u d-dawl tal-UFO beda jinbidel minn aħmar għal aħdar għal iswed għal abjad u jerġa' jibda. Kemm kienu viċin il-pilots? Met, not too far away, ġifieri. U soffrew xi tip ta' radiation jew. But tkompli l-istorja, tkompli l-istorja. F'kien minnhom pilot ġordaw wieħed mill-pilots waqt li kien suq jara 13 l-ajruplan warajh. Daru madwaru, issa maġin qed issuq fighter jet. Qed tipprova tiġri wara UFO u f'kien minnhom tħares lejn ir-radar u tara li hemm 13 l-ajruplan madwarek. 7 fuq naħa u 6 fuq oħra. U dawn l-ajruplani baqgħu jiġru warajh u ma jafx jaqbad jagħmel. Li ġara wara sijat fl-ajru ġa sparixxew. Imma l-armata Brażiljana timxi b'mod drastikament differenti mill-Amerikana. Fejn kif nafu l-Amerikana ma jieħdux pubblikament ma jieħdux is-suġġett b'mod serju, il-Brażiljana l-oppost ħadu dan il-fenomenu b'mod serju ħafna u qalu li isma' dawn ma kinux ajruplani tal-armata, ma kinux meteorites, ma kinux fenomenu naturali, dawn huma UFOs, m'għandniex idea x'inhuma. U il-pilots baqgħu jitkellmu fuq din l-esperjenza għal snin twal imma qatt ma rrapportaw mart ta' radjazzjoni u hekk sissa. U dak huwa wieħed mill-ħafna każijiet li jiena għax ħafna nies jgħidu isma' li UFOs m'għandhomx intenzjonijiet ħżiena, imma ħadd ma jafu dak il-fatt. Ħadd ma jafu dak il-fatt. U każijiet bħal dan u hemm ieħor tal-Iran fejn juru li dawn il-UFOs prattikament they are ġafari.
Ta' ġafari. Eżatt, ta' ġafari. Dawn ma tafx x'inhuma l-intenzjonijiet tagħhom. Ma tafx x'inhuma l-intenzjoni tagħhom. Jekk inti oġġett ma tafx minn fejn ġej, ma tafx minn xi x'inhu magħmul u ma tafx x'inhi l-intenzjoni, ma tistax tassumi li għandhom intenzjonijiet tajbin. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.